Il-Maltin u l-Awċin huma l-inqas nies fl-Unjoni Ewropea li jonfqu flus mill-paga tagħhom biex ilaħqu mal-ispejjeż imniżla taħt il-kategorija ta' housing. Spejjeż li fost oħrajn jinkludu dawl, ilma u gass. Dan jirriżulta minn ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, li juru li r-roħs u eventwalment l-istabilità fil-prezz ta' dawn is-servizzi fissru nifs kbir għal Maltin u l-Awċin li llum qed iħallsu inqas milli kienu jħallsu 10 snin ilu. Is-sitwazzjoni tidher aħjar meta mqabbla ma' pajjiżi oħrajn. Il-medja Ewropea li ċittadini jonfqu fuq dawn is-servizzi bħala proporzjon mill-paga tagħhom tlaħħaq l-24.5%. Għal-Maltin din tinżel għal 10.3% biss. B'29.3% l-ikbar spiża iġorru għad-Daniżi, warahom hemm il-Finlandiżi u l-Ingliżi. Il-bidla f'dan is-settur f'pajjiżna kienet ir-riżultat tal-bidla fil-gvern fl-2013 illi kellu bħala weda elettorali tiegħu ir-roħs fit-tariffi tal-enerġija. Tariffi li roħsu b'25% kemm għall-familji u kif ukoll għan-negozji. Roħsu wkoll diversi drabi l-prezzijiet tal-fuel u l-gass bil-ftit drabi li olew xorta waħda ħallew il-prezz irħas milli kien qabel il-bidla fil-gvern u irħas minn dak li ċittadini oħra iħallsu sal-lum il-ġurnata.